Il-Ministru għall-Ambjent Aaron Farrugia ħabbar skema bl-isem Green Your Home li b'investiment ta' €2 miljun ser tinċentiva tħaddir tal-faċċati tad-djar. Il-Ministru Farrugia spjega kif din l-iskema li hija finanzjata mill-Awtorità tal-Ippjanar ser tinfetaħ fl-ewwel ta' Jannar li ġej bil-kriterji tal-eliġibbilità jinħarġu fil-ġimgħat li ġejjin. Fil-fatt qal ukoll kif l-ippjanar intelligenti u ekoloġiku għandu ħafna benefiċċji soċjali u spazji ħodor jistgħu jtejbu s-saħħa mentali u fiżika. Skema Green Your Life hija skema biex inkomplu nħaddru l-postijiet urbani tagħna, ġifieri l-postijiet ta' fejn ngħixu, ta' fejn naħdmu. U allura fil-waqt li nabdu għaddejjin bil-proġetti tagħna fir-rurali, ġifieri afforestazzjoni u oħrajn, qegħdin naraw li nħaddru l-postijiet illi ngħixu kuljum. Intant il-Ministru Farrugia ħabbar ukoll kif l-iskema Irrestawra Darek ser tingħata injezzjoni oħra ta' €3 miljun. Għall-aħħar darba li kien hemm it-talba kien hemm oversubscription mela aktar nies applikaw minn dawk li l-fondi kienu aċċessibbli, imma fl-aħħar ġimgħat bilna mal-Planning Authority li nagħmlu għad-dispożizzjoni €3 miljun oħra biex dawk li kienu applikaw issa jkollhom il-fond biex iwettqu x-xogħlijiet tagħhom. Intant il-Ministru Farrugia qal li l-Forum Konsultattiv għall-Ippjanar Intelligenti ipprepara studju fuq il-Green Walls u l-Green Roofs fejn semma kif dawn it-tnejn huma importanti sabiex ikollna ambjent aħjar f'pajjiżna.